L-iżvilupp tal-ewwel ġok artifiċjali tal-ġenbejn magħmul f'Malta, magħruf aħjar bħala hip joint replacement, f'dan l-aħħar ġimgħa ġie rikonoxxut lokalment u anki internazzjonalment. Dan hekk kif dan il-proġett li huwa t-tema prinċipali tat-teżi tad-dottorat tal-Inġinier Dalli rebaħ 3 premijiet lokali u internazzjonali. L-imħuħ wara l-proġett MaltaHip flimkien mal-Inġinier Dalli u mal-Professur Wismajer tal-Fakultà tal-Mediċina u l-Kirurġija, il-Professuri Inġiniera Aħjar u Pierluigi Mollicone tal-Fakultà tal-Inġinerija tal-Università ta' Malta. Net News kellem mal-Inġinier Dalli dwar minn fejn ibet il-ħsieb wara dan il-hip joint replacement b'diżinn innovattiv. Professor Wismajer innota li r-rata tal-arthritis fl-aksa hija ħafna inqas minn dik li sseħħ fil-hip joint. Allura billi applikajna din il-ġeometrija tal-aksa, applikajnija biex għamilna d-dizin tal-hip joint. Bażikament għandna 3 ċilindri li huma perpendicular ta' xuxin u dawn jistgħu jilħqu l-istess movimenti ta' ball and socket. Waħda mill-benefiċċji tad-diżinn li tpoġġa flok ġok marit jew mikul huwa li l-moviment qed isir f'direzzjoni waħda bil-materjal użat huwa aktar resistenti għal meta jittikel biex bekk il-hip joint replacement isservi ħafna aktar minn dawk fis-suq. Dan it-tip ta' diżinn it-testenja ġo magna li bnejnija l-Università li tistimula daqs persuna li qed timxi. Iżda ftit qabel intbagħat għat-testijiet propju f'Ġunju tal-2019 ġie rreġistrat privattiv jew magħruf aħjar bħala patent għal fini tal-protezzjoni tal-invenzjoni. Il-Professur Inġinier Aħjar li qed jissorvelja l-andament tat-teżi tal-Inġinier Dalli b'esperjenza relatata mal-materjali elabora aktar dwar it-testijiet li qed isiru fuq l-impjant fil-Ġermanja. L-implants jiġu testjati fuq 5 miljun ċiklu, wasalna fi 3 miljun ċiklu. U ir-riżultat li jibatulna kull tan żmien, tajjeb, dil-kumpanija tibatilna ir-riżultat kull tan żmien qed juri li din l-implant veru tnaqqas il-wer. Minkejja dan, it-testijiet għadhom għaddejjin u mhux se tidħol fis-suq għalissa. Dan mhux implant li jista' jidħol fil-pazjenti għada. Ġifieri n-nies ma jistgħux jisaqsuna, nista' nużaw dan l-implant ġo fina għada li ma taħdimx hekk. Irridu nsibu kumpanija sa dak huwa l-pass li jmiss, nsibu kumpanija kbira li timmanifattura l-implants fuq mod globali u nbiħħula l-idea. Fost il-premjiet li rebaħ dan il-proġett insibu il-Premju tal-Eċċellenza Industrijali waqt il-Malta Engineering Excellence Awards tal-Kamra tal-Inġiniera f'Novembru li għadda, il-midalja l-inventur tal-Organizzazzjoni Dinjija għal Proprjetà Intellettwali u l-Premju Proprjetà Intellettwali Malta 2019 taħt il-kategorija Inizjattiva Xjentifika.